Christian kien ċittadin Malti li għażel li jaqla lejxin tiegħu billi joffri ħajtu b'servizz lejn il-poplu Malti Wawċi. Sostna dan il-kappillan tal-Forzi Armati ta' Malta Don Joe Meli meta filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lil Christian de Gabriele, il-missier ta' 35 sena li tilef ħajtu waqt li kien qiegħed jodos fl-inħawi ta' San Pawl il-Baħar fil-11 ta' Wissu illi għadda. Bosta qraba ħbieb ta' Christian ħonqu l-Knisja ta' Santa Katerina fiż-Żejtun sabiex jagħtuh l-aħħar tislima bit-tebut jiddaħħal mill-kollegi tiegħu fih dan il-Forzi Armati ta' Malta mis-sezzjoni marittima tal-istess armata. Matul l-omelija l-kanonku Dun George Spiteri sostna li fil-waqt li dan huwa mument verament tiebes għal min kien l-aktar viċin Christian fakkar illi għandna niftakru fil-memorji sbieħ illi ħalla u l-altruiżmu tiegħu. U insista li kien jafu sew huwa stess fejn iddeskrivih bħala ħabib kbir tal-familja u sansitra kien iqisu minn ta' ġewwa. Dun George Spiteri qal li dan is-soldat kien bniedem illi dejjem kien lessa biex jgħin lil ħaddieħor b'kompassjoni u faraġġ. Iżda, kompla Dun George, ħajtu nħatfet minn nies egoisti illi wara li weġġawh ħallewh għal-mewt waqt li kien qed igawdi id-delizzju tiegħu. Kien dan id-delizzju li sfortunatament ħasadlu ħajtu fuq din l-art minħabba l-negliġenza ta' ħaddieħor li baqa' sejjer. Jiddispjaċi ngħid li f'pajjiżna la sigurtà fuq l-art m'għandna wisq iżjed fuq il-baħar. Il-motto tal-Maltin sar ejja ħammorru ma jimpurtanix minn ħaddieħor l-ewwel jien u l-aħħar jien. Bħala saċerdotu għamel appell lil kulħadd sabiex jieħu kull prekawzjoni possibbli ta' fil-waqt li talab lil Christian stess sabiex jaħfer lil min ħasadlu ħajtu. It-telfa ta' De Gabriele kienet ċokka l-bosta mhux biss għal min kien jafu mill-qrib iżda anke għal kollegi tiegħu fejn kulħadd iddeskrivih bħala raġel b'qalb ta' deb illi ħajtu ntemmitlu f'ħakkatajn wara illi ħareġ għal-awma bħalma kien ta' sekwit jagħmel iżda sfortunatament din id-darba ma daħalx lura d-dar.